Għal snin twal ir-rutina tagħhom kienet waħda sempliċi fejn ta' kuljum kienu jżuru it-trakka jew il-pixxina biex jitħarġu jew iħejju lill-atleti u issa li reġgħu lura ħadu nifs ġdid. Alessia Cristina ilha tipprattika l-ġiri f'distanzi qosra fosthom l-isprint għal dawn l-aħħar 8 snin u dan il-perjodu li fih iddomina il-coronavirus għall-ewwel darba tul il-karriera tagħha kellha tieqaf ħessrem. L-athletics huwa parti mir-rutina tiegħi. Kuljum training u fil-li ġej. Speċjali kont imur niġri fit-triq u hekk imma mhux l-istess ħaġa patrek tal-Marsa, fimt? Allura jiena nħossni ferħana ħafna li rġajna lura, nisperaw li nibqgħu hekk u li fl-aħħar mill-aħħar nisperaw nerġgħu ninaqdu bħala grupp sħiħ iktar il qudiem għax mhux aħna biss ħbieb ta' training u hekk imishom familja li jessa llum il-ġurnata. Il-coach ilu jħarreġ lill-atleti għal dawn l-aħħar 15-il sena u esprima s-sodisfazzjon tiegħu li issa qed jara lill-atletu qudiemu u jkun jista' jagħmel ferm iżjed milli tieħ it-teknoloġija li ntużat biex l-atleti baqgħu jżommu ruhom attivi kif jistgħu. Provajna nittrenjaw kemm stajna permezz tal-teknoloġija billi nibagħtu is-sessions b'email u nikkontattjaw l-atleti bil-WhatsApp jew mezzi oħrajn huma jbagħtu li l-videos u nanalizzhom u ntihom feedback, imma tagħmel differenza kbira meta inti tkun tista' tipprattika l-sport hawnhekk fil-facility stess u tagħmel il-programm kif għandu jkun. Ma morniex biss it-trakka tal-atleti fil-Marsa iżda żorna wkoll il-Pixxina Nazzjonali f'Taqroq fejn segwejna wkoll it-taħriġ hemm. Stajna ninnutaw li l-hawn f'kull linja kienet isir minn 2 jew 3 persuni u nżammet id-distanza. Il-Coach Nazzjonali tal-Water Polo Anthony Farrugia spjega kif l-atleti laqgħu draw id-direttivi imposti fuqhom mill-awtoritajiet tas-saħħa. 5 players kull slot, alright, jaqbżu bid-distanza, jitlu jieħu ħsieb jagħmilhom it-temperatura u daw l-affarijiet u importanti li aħna daw nobdu d-direttivi. Issa li l-faċilitajiet sportivi miftuħa ta' Sport Malta nfetħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima saħaq li ninsabu f'pożizzjoni stabbli biex inkomplu nippjanaw għaż-żmien li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.